Il-ħamis tal-31 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 15, versi minn 1 sa 10. F'dak iż-żmien, il-pubblikani u l-midinbin kienu jersqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu u jgħidu: nies midinba jilqa' għandu dan u jikol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola: Minu dak fostkom li jkollu 100 naġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ biha u jerfaħħa fuq spallejh. Imur id-dar, isejjaħ għandu lil ħbiebu u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smawiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndima. Jew mini dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejra tixel il-muspieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lil ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Xi jrid jgħidilna Ġesu bl-istorja tan-naġa l-mitlufa dwar is-saltna ta' Alla? Ir-rgħajja normalment kienu jgħoddu n-naġ tagħhom fl-aħħar tal-ġurnata biex ikunu ċerti li jsibuhom kollha. Minħabba li n-naġ min-natura tagħhom huma soċjali, naġa mitlufa seta' tissib ruħha mitlufa u mfixkla għall-aħħar meta tinduna l-isfat weħeda. In-niket u l-inkwiet tar-rgħaj kien jitbiddel ferħ meta kien isib in-naġa l-mitlufa u jqiegħda lura mal-kumplament tal-merħla. Il-ħaġa l-ġdida li Ġesu rid jgħallimna b'din l-istorja hi l-insistenza li l-midinbin għandhom jiġu mfittxija bit-tama li jerġgħu lura mal-kumplament tal-merħla u mhux sempliċement nitniktu għalihom biss għax intilfu. Ġesu ma jifraħx meta xi ħadd jintilef, imma jixtieq li kulħadd isalva u jkun maqut miegħu u maħutu l-oħra. U għal din ir-raġuni li l-komunità li hemm fis-sema tifraħ meta midneb wieħed jiġi misjub u jingħata lura id-dinjità li kellu qabel. Din insibuha f'Luqa 15, vers 7. Għandna bżonn ta' ħafna persuni li jfittxu n-naġ il-mitlufa fi żmien tal-lum. U inti x'qed tagħmel biex twettaq din ix-xewqa tal-mulej li ħadd ma jintilef? Titlob u tipprova treġġa' lura lejn Ġesu dawk li tilfu t-triq. Mulej, għallimni it-triq tal-umiltà u s-sempliċità tal-qalb. Ħallina nsib il-ferħ veru fik. Għamel li d-dawl tiegħek jiddi permezz tiegħi, ħalli l-oħrajn jaraw il-verità u l-imħabba tiegħek u jsibu t-tama u l-paċi fik biss. Amen.